u din hija t-tieni session għal din il-ġurnata. Qabel xejn nixtieq nirringrazzja minn hawnhekk lill-Apostle Gordon ta' din il-privileġġ u ta' dan l-onur li raġa sejjaħli biex nagħti dan il-messaġġ li l-Ispiritu Santu id-downloadja fija biex nagħti dan il-messaġġ għalija u għall-poplu talla. U nixtieq ukoll nibda billi nitlob din it-talba mulej Qaddis, Spiritu Santu, nirringrazzjak mulej Missier, nitolbok mulej Ġesu biex tieħu over inti mulej Qaddis, dan huwa l-messaġġ tiegħek mulej, nitlob Missier biex tmiss il-qlub, miss mulej Qaddis l-erwieħ mulej Ġesu, miss mulej Qaddis il-mħuħ spiritwalment u iftaħ uħu over inti mulej Ġesu u nitlob Missier hekk kif is-sema ħajkun fuq din l-art għall-glorja tiegħek mulej Ġesu. Ħajkun infaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem għax huwa inti biss li xraqlek kull ġieħ u kull tifħir. Mela, dan il-messaġġ jismu int Kajin jew Abel. Jew int Abel jew Kajin. Mela, ħanitlu fl-istorja kif ġa smajtu ta' Abel u Kajin li qiegħda f'Ġenesi 4. U ħanaraw ukoll x'għamel Abel jew eżattament x'wassal biex il-mulej laqa is-sagrifiċċju ta' Abel u mhux ta' ħuh Kajin. U permezz hekk Abel ġibet il-favur tal-Alla fuqu. Ħannaraw ukoll liema raġuni li Kajin wassal biex qatel lil ħuh Abel. U jekk nibda mill-bidu tal-istorja Ġenesi 4 mill-bidu u Adam ara fil-martu Eva u din tqalet u wildet il-Kajin. Mela qed naraw li Kajin huwa il-firstborn ta' Adam u Eva. U imbagħad wildet il-ħuħ Abel. Mela qed naraw li żewġ min-nies jissemmew wara Adam u Eva u ma ninsewx li minn wara l-waqa ta' Adam u Eva il-mulej keċċihom minn posthom keċċihom mill-ġinien ta' Eden minħabba id-dnub tagħhom fejn kellhom Abel kellhom kollox u minħabba dnub il-mulej keċċihom u tafaħħom f'post li issa rridu jiddefendu għar-rashom. U jekk nikkwota Ġenesi 3:17 qallu lil Adam u l-mulej qal lil Adam inti dnibt u ma smajtx minni, kilt mis-siġra li ordnajtlek li ma tikolx, misħu tal-art minħabba fik bit-taħbit tikol minna il-jiem kollha ta' ħajtek, xewk u għolliq tnibitlek u inti tikol il-ħaxix selvaġġ, blara u ġbienek tikol ħobżok sakemm terġa' lura lejn l-art għax minna int meħud għax trab int u fi trab terġa' tmur. Minn hemmhekk ġiet is-saħta u kull bniedem li jitwielet fil-kers ta' Adam u Eva imma hemm tama. U tama hija ġet permezz ta' Ġesu Kristu biss x'għamel Ġesu għalina fuq is-salib. U għalhekk bniedem dak li jkun irrid jerġa' jitwielet mill-ġdid permezz li jiġħad id-dinja ta' qabel u jaċċetta lil Ġesu bħala situ Salvatur u hemm ukoll proċess li jrid jitgħallem il-kelma tal-Alla. Mela, qed naraw li Adam spiċċa jaħdem fir-raba, spiċċa jiddefendi għar-rasu. Issa Kajin l-ewwel firstborn kompla fix-xogħol ta' missieru fir-raba mela wiret ix-xogħol ta' missieru. Abel mid-dera kellu jagħmel xi ħaġa differenti. Infatti Abel kien ir-raj, kien jira n-naċ. U jekk nibda naqra minn l-istess kapitlu 4 minn 4. Abel kien raj, naċ u Kajin ħadem il-raba. Ġara wara xi żmien Kajin għamel offerta mill-frott tal-art lill-mulej u Abel offra wkoll u mill-bikri, mill-bidu, mill-firstborn tal-merħla tiegħu u mill-grass mix-xaħam tagħhom. U l-mulej ħares lejn Abel, ġifieri lejn Abel oġob x'għamel Abel. U l-offerta tiegħu imma lej Kajin u lejn l-offerta tiegħu ma ħares. U Kajin għalhekk saħan sewwa u wiċċu tqarras. U l-mulej qal lil Kajin, għala sħant, għala ddast rasek, jaqgħu mhux minnu dak li jekk tagħmel tajjeb terfa' rasek, imma jekk ma tagħmilx
tajjeb, id-dnub bħal xitan jissajja warajk, wara bibek u xewqan għalik, imma int tista' trażnu, issa dan qed nitkellmu fit-Testament l-Antik, kemm iktar u iktar li aħna taħt il-grazzja, kemm iktar u iktar nistgħu irrażnu lix-xitan. Bil-qawwa bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu, amen. U Kajin qal lil Ħabel, ejja ħammorru fir-raba. U kif kienu fir-raba, Kajin qam għal-ħuħ, ħed għal-ħuħ u qatlu. U l-mulej qal lil Kajin, fejn uħuk? Allu Alla huwa omnipresent li jaf kollox, jara kollox u xejn moħbi quddiem għajnejh. U l-mulej qallu fejn hu Kajin għadu kemm joqtlu. Allu ma nafx dik il-gburija, fejn naf, mela jien naf. Allu mela jien xi assis tiegħu allu x'għamilt il-mulej, x'għamilt leħen id-dem ta' ħuk qiegħed jgħajjat li mill-art u issa misħud int mill-art u fetħet fomma u laqat id-dem ta' ħuk minn idejk. Meta int taħdem l-art ma tagħtikx ġifier da ġabba kompla bid-dnub tiegħu kompla ġab is-saħħ ta' fuqu. Minflok repented hi baqa jaddas rasu. Int tibqa tiġġerra maħrub l-emmula vagabond u Kajin qal lil-mulej kastik tiegħi kbir wisq biex nerfaw, ara int keċċejtni llum minn wiċċ l-art u jkolli ninħeba minn quddiem wiċċek u nibqa' niġġerra maħrub l-emmula hawn u kull min isibni joqtolni. Ara x'qal imbagħad il-mulej fil-ħnina tiegħu mhux hekk qallu. Kull min joqtol il-Kajin aħalla 7 darbiet u l-mulej għamel sinjal fuq Kajin biex kull min isibu ma joqtlux u Kajin ħareġ minn quddiem il-mulej u mar jammar f'art nod. Mela, hawnhekk qed naraw żewġ aħwa imma karattri differenti, wieħed ubbidjenti u liħor diżubbidjenti. X'wassal lil Abel biex ġibed il-favur tal-Alla fuqu. Abel milli jidher kien jisma' leħen il-mulej. Kien iktar viċin lejn Alla. Kien jaf x'tip ta' offerti li Alla jrid u x'tip ta' offerti li ma joġbux. Bażikament kellu relazzjoni ħajja ma' Alla u oġbu bil-fidi. Amen. Ġesu, jekk naqraw Mattew 23:35, Ġesu jsejjaħ lil Abel bħala Abel il-ġust, bniedem ġust li fittex biex jonora u joġob lill-Alla bil-fidi. U nikwota dan Ġesu li ċanfar li skrib bil-Fariżej, nikwota f'Mattew 23:35. Ħalli bekk taqa' fuqkom il-ħtija tad-dem tal-ġusti kollha li xteret fuq l-art ibda minn dem Abel il-ġust sad-dem Zakkarija bin Bakkarija. Infatti mela, is-sagrifiċċju dak li jagħmel Abel talat bħala fwieħa quddiem f'imnifsejn tal-mulej u kien għalhekk li Alla ipprefera lil Abel. Ġibet il-favur tal-Alla fuqu. Però is-sagrifiċċju ta' Kajin kien jinten quddiem Alla. Kien għalhekk li warrab għax kien qed ixommu jinten. Għaliex, ma ninsewx li Kajin ġab l-ewwel frott tal-art, meta nafu li Alla seħet l-art minn wara l-waqa ta' Adam u Eva. Mela qed naraw li l-fidi ta' Abel kienet ibbażata fuq xi jrid Alla. Fil-waqt li l-fidi ta' Kajin kienet ibbażata fuq xi jrid Kajin, fuq xi jrid f'moħħu. Mela x'jirrappreżentaw dawn is-sagrifiċċji fil-ħajja tagħna, fil-ħajja Kristjana tagħna. U aħna x'irridu nagħmlu biex niġbdu il-favur tal-Alla f'ħajjitna. Mela rridu nisimgħu il-kelma tal-Alla, inwettquha. Il-fidi tiġi bismieħ u bismieħ bil-kelma tal-Alla, Romans 10:17. Il-mulej Ġesu jgħidilna jekk verament tħobbni għamel ir-rieda tiegħi. John 14:16. Mela ħanagħmlu r-rieda tal-Alla, ħankunu waqlin u noġbu lill-Alla kif jgħid Ġesu f'Mattew 7:24 u nikkwota u qal għalhekk kull min jisma' dan kelmti jgħid Ġesu dan kliemi li qiegħed ngħidilkom isir jiġbaħ lil bniedem għaqli
Għaqli li benna daru fuq blata, nizlet ix-xita ġew il-widin, għamu l-irwiefen, jħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġarrafx. Ma ġarfiċ, għax, kella s-sisin, kella l-pedament sot fuq blata, di blata Ġesu Kristu li hija l-kelma talla, halleluja, il-kelma talla. Il-kelma kienet ma' Alla, fil-bidu kienet il-kelma kienet ma' Alla, il-kelma kien Alla, u kien fil-bidu kollox bih u xejn ma sar minajru. Ġesu, halleluja, id-dawl jiddi fid-dlam, imma dlam ma' il-buħx. U mela jekk aħna nintlew bil-kelma talla, automatikament qed nintlew bid-dawl tiegħu stess, u jekk ikonna d-dawl tiegħu id-dlam ma jelbunix. Halleluja! Amen. U Daniel 12:3 il-bniedem bil-għaqal ikollu fuq u dija bħal kif qed taraw hawnhekk, dik hekk nixelu hekk bħal kwiekeb tas-sema. Amen. Mela ħankunu bil-kelma talla u ħankunu bħal dak li għaqlin u ma niġġarfux għax ara mhix jiġrilu dak li jiġġarraf, dak li ma jisma' u ma jwettaqx. Imma qed nikkwota Mattew 7:26. Imma kull min jisma' dan klimi u ma jagħmilx, ma jwettaqx klimi, ġifieri, jiġbaħ il-bniedem iblaħ li bena daru fuq ramel, niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġarfet. Jirrappreżenta dawk il-widien, jirrappreżenta dak it-tempesti fil-ħajja tagħna, ċirkustanzi, is-sitwazzjonijiet, id-dbatija, l-inkwiet, u għalkemm jiġu dawn l-affarijiet u nibqgħu focus fuq x'qal Alla. Amen. Ħanilbsu l-armatura talla billi nissimgħu il-kelma talla, naqraw u nistudjaw il-kelma talla, nwettquha fil-ħajja tagħna. U niqfu, u bekk nkunu qed niqfulu l-ħażin. Efesin 6:13. Għalhekk u nikkwota, għalhekk ħudu fuqkom l-armatura talla ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażin u wara li tkunu għamiltu ħillitkom kollha iżommu weqfin, ġifier ma notrux għax niġġarfu, nżommu sħiħ, ħażmu ġembejkom bil-verità, bil-kelma talla, ilbsu l-korazza tal-ġustizzja, xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju taslim, ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija tistgħu twaqfu kull vleġeġ kollha tal-ħażin. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni, aqbdu ix-xabla li hija l-kelma talla, għalhekk irridu nimtlew bil-kelma talla, ħalli kif jiġi l-għadu b'xi inkwiet, b'xi sitwazzjoni, b'xi mart, toħroġ il-kelma talla minn fomna li hija x-xabla tal-Ispirtu u t-tarka tal-fidi u nerbu u nġarfu u nġibu fix-xejn kull pjan tal-għadu. In Jesus' name. Hallelujah. Itolbu dejjem fl-Ispirtu, l-Ispirtu, il-gift of tongues, il-gift of tongues huwa talb perfett li meta l-bniedem ma jkunx jaf kif jista' jesprimi ruħu fit-talb, il-mulej jagħti dan il-gift li huwa talb perfett, huwa talb ukoll li jipproteġina mill-għadu. Halleluja, ħalli dak li għandna fina ma kunix nistgħu nesprimuh ikun talb perfett, ikun qed jinterċedi jgħinna nitolbu. Amen. Ħanoġbu lill-Alla mela bil-fidi, it-tarka tal-fidi, il-fidi hija xqal Alla u mhux xqal il-bniedem, jew xqalu t-tobba, jew xqalu l-opinjonijiet ta' ħaddieħor, jew xqalu ċ-ċirkostanzi, dawn kollha ma jiswew xejn. Inkumparat mal-kelma talla, x'il-kelma talla hija u l-wedit talla huma iva u ammen, u l-kelma talla hija stabbilita fis-smewwiet u ma tinbidel għal ħadd. Amen. ħanna oġbu lill-Alla bil-fidi, din il-skrittura diġa qarawha qabli. Il-fidi hija l-pedament ta' ħwejjeġ li nittamaw hija prova ta' ħwejjeġ li ma jidrux, ġifier ma jidrux, imma qed nittamaw, qed niddikjarawhom biex iseħħu. Għax bija kellhom xhieda tajba n-nies ta' dari. Bil-fidi aħna nifhmu li d-dinja saret bil-kelma u hekk li minn dak li ma jidirx sar li jidher. Kien permezz bil-tal-fidi li qabel offra lill-Alla sagrifiċċju aħjar minn ta' Kajin, sagrifiċċju li bis-saħħa tiegħu kiseb xhieda li hu kien raġel ġust,
billi xedlu Alla għal-qotjiet tiegħu u biha għalkemm mejjed għadu jitkellem u mingħajr fidi ma jistax ikun wieħed joġob lil Alla għax kull min jersaq lejn Alla jeħtieġlu jemmen li Alla jeżisti, jeħtieġ li jemmen li Alla u Alla ġust, Alla li tal-impossibbli, li Alla xejn hu impossibbli għalih. Amen. U xejn hu possibbli għal min jemmen. U li jagħti l-ħlas ukoll xieraq lil dawk li jfittxuh. Amen. U min ifittex isib. Mela ħanfittxu wiċċ il-mulej, ħanfittxu l-kelma tal-Alla, ħanfittxu li noġbu lil Alla u nsibu grazzja u l-favur fuqna minn Alla. Bħal Marija li sabet il-grazzja quddiem Alla minħabba l-umiltà tagħha u Alla għażilha li tkun om Ġesu minn dawk in-nisa kollha il-mulej apponta subaħ lejn dik il-Marija għalilha int tkun Ġesu bħalma il-mulej apponta subaħ fuq Apostle Gordon int qallu int Apostlu ta' Malta u n-nazzjonijiet kollha. Amen. Kulħadd għandu sejħa partikolari, kulħadd uniku, kulħadd differenti u kulħadd għandu x'ismu ir-rida li joġob il-Alla u jwettaq dak li jrid Alla u mhux aħna. Mela, ta' Marija, u meta ġie l-anġlu għalilha u nikkwota Luqa 1:30. La tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla, int tnissel b'ġufek u tilet iben u semmih Ġesu u jkun kbir u jissemma bejn il-għoli u l-mulej Alla jagħtih it-tron. Mela lil Ġesu jagħtih it-tron u mhux il-Marija u jsaltan għal dejjem u wieġbet konfuża ġdib bniedma tgħid kif nista' jiena kif ikun dan lamma narafx ir-raġel. Għaltlu. U l-anġlu spjegala, l-Ispiritu Santu jiġi fuqek, il-qawwa tal-loli tat-tik, għalhekk ukoll dik il-ħaġa qaddisa, dik it-tarbija li titwilet minnek, tissejjaħ bejn Alla u kompla jgħidilha. Elizabetta qaribtek dik li tiġi minnek, ukoll pregnant biben fix-xjuħita tagħha u danu s-sitt xhur tagħha, 6 xhur tal-pregnancy tagħha. U li jgħidu la ħawlija, ġifir anka Elizabetta emnet li fix-xjuħija tagħha kif jista' jkun jiena noħroġ pregnant imma emnet li għal Alla xejn impossibbli u Elizabetta fix-xjuħija tagħha ħarġet pregnant ukoll. Amen, għax m'hemm xejn li huwa possibbli, xejn impossibbli għal Alla. M'hemm xejn li ma jistax ikun għal Alla. U waraw x'wieġbet Marija. Vers 38. Għawni il-qaddejja tal-mulej. Ikun li skont kentek, halleluja. Ikun dak li trid int, hekk kif is-sema jkun fuq dil-lar tal-glorja tiegħek. Marija emnet għal Alla permezz tal-messaġġier tal-Alla l-Arkanġlu Gabriel. U f'dawk il-jiem waqt Marija kienet pregnant b'Ġesu, qabli forsi kienet ta' xahar ta' ammant, marret ant Elizabetta. Forsi dak jekk mu ammant mela nagħmlu 1+1 mela kellha 7 xhur Elizabetta bil-Ġwanni Battista. Hekk kif Elizabetta semet it-tislima ta' Marija bit-tarbija f'ġufa, it-tarbija qabżet. U Elizabetta mtliet bl-Ispiritu Santu dak il-ħin. Wara x'qaltilha. Imbirka dik li emnet għax iseħħu dawk il-ħwejjeġ li ntqalula mill-mulej. U Marija qalet ruħi tkabbar il-mulej. Amen. L-Ispirtu tiegħi jitenna f'Alla, is-Salvatur tiegħi. Għax ħares lejn l-istat li taqaddej tiegħu. Alla ra l-umiltà tagħha. Għax is-setani dak li jista' kollox għamel ħwejjeġ kbar u qaddis ismu. Wera l-qawwa bidrija u xerret l-imkabrin fil-ħsibijiet ta' qalbhom. Niżżel is-setanin, il-kburin mit-tron tagħhom, ibaxxi dawk li huma li bi kburija jollu lilhom infushom u jolli lil dawk li huma omli. ħankunu bħal Marija, narfu li aħna maħna xejn mingħajr Alla, hekk kif Marija faħret lil-mulej, ollit lil-mulej, Alla li jista' kollox b'qalb omli, emnet dak li qallilha il-mulej bil-paċenzja u bil-biża' t'Alla u wettqed dak li qallilha l-mulej
Marija igglorifikat lil Alla fil-ħajja tagħha, ħadd igglorifika lil Alla fil-ħajja tiegħek. Ma ninsewx li ma kienitx xi ħaġa faċli għaliha. Il-fatt li kienet diġà pregnant qabel ma żewġet il-Giuseppi u il-fatt li t-tarbija mhux ta' Giuseppi imma Alla. U għal dak iż-żmien kienu jħaġruhom daw in-nisa, imma Alla ipproteġija biex iseħħ il-pjan Alla fuq il-ħajja ta' Marija, iseħħ il-pjan Alla li jrid Alla. U hekk jgħid f'Iżajja 43 wieħed, la tibżax jien miegħek, jien fdejtek, jien sejjaħtlek. Bismek, inti tiegħi meta tgħaddi mill-ilmijiet jiena nkun miegħek u fix-xmajjar ma jarqukx u meta tgħaddi min-nar ma tinħaraqx għax jien miegħek Alla tiegħek, is-Salvatur tiegħek. Mela ħanamlu bil-fidi x'qal Alla u mhux qalu ċirkustanzi, il-mulej jipproteġik, il-mulej jwittillek it-triq tiegħek, il-mulej jgħinek u l-mulej jisaħħek. Amen. U l-mulej jagħti grazzja akbar lill-lumli. Iżda jiqfilhom lis-supervi u l-gburin għax kull min jolli lilu nnifsu jitniżżel u kull min jinniżżel lilu nnifsu jitolla. U nikkwota 1 Peter 5:6 umiljaw ruħkom mela taħt lid setana Alla biex u jollikom fuqtu. Itfaw fuq u lem, ġifieri itfaw fuq it-toqol tagħkom għax u jieħu ħsiebkom, jieħu ħsiebna Alla. Għamme jħossib sempliċiment ta' sfur tal-bejt, kemm iktar u iktar jħossib lilna li aħna mixtrijin bid-dem imqaddes ta' Ġesu. Kunu meqjusa, isħru, itolbu intangs ukoll, għax ladu tagħkom il-xitan bħal il-jun jajja tiduri fittex lil min jibla, iqfulu qawwin fil-fidi. Imma Alla jagħti kull grazzja li sejħilkom għal glorja tiegħu ta' dejjem fi Kristu. U nnifsu jerġa' jġeddidkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqedkom fuq is-sod. Halleluja. U qed nitkellmu fuq l-umiltà, nikkwota Proverbs 22:4. Il-frott tal-umiltà u tal-biża' Alla huma għana, glorja u ħajja. U l-biża' Alla li tfisser li noġbu dak li joġob, namlu dak li joġob il-Alla, nobodu dak li jobot Alla, amen, natu stima għolja l-kelma tiegħu għax inħobbuh u għax inħobbuh nobduh u il-għax qatana li noġbuh, amen. Mela żommx li lek innifsek għaref, ibża mill-mulej u warrab mill-ħażin. Proverbs 3:7. Il-biża' Alla u il-bidu tal-erf li tara fil-qaddis u den. Il-biża' Alla iżid l-omor iżda snin il-ħżina jiqsaru. Proverbs 10:27. U kien għalhekk li Ġesu f'Mattew 16:24 jgħidilna iċħat lilek innifsek, iċħat lilek innifsek u wejja warajja, iċħat l-opinjoni tiegħek, iċħat il-ħajja ta' dlamijiet, iċħat xjejt il-bniedem u xjejdu ċirkustanzi. U la tħobbux id-dinja. Lanqas il-ħwejjeġ li huma fid-dinja għax jekk xi ħadd iħobb id-dinja l-imħabba tal-missier mhix fih. Għax kull ma hemm fid-dinja xewqat ħżiena tal-ġisem, xewqat ħżiena tal-għajnejn u gburija tal-ħajja li mhux ġejjin mill-missier imma ġejjin minn dinja. U d-dinja tgħaddi u x-xewqat jgħaddu. Imma min jagħmel ir-rida Alla jibqa' għal dejjem. Amen. Mela iċħat lilek innifsek, erfa' salibek u ejja warajja jgħid Ġesu. U x'inhu dan is-salib? Is-salib huwa mhux ħlief persekuzzjoni. Li kull bniedem Alla rrid ikollu jgħaddi minn dawn fi Kristu Ġesu. Dbatija minħabba ħadd ieħor. Jew tajjir, jew naf jgħaddik minn xi sitwazzjoni biex dbati u inti dejjem tibqa' focus x'jgħidlek il-kelma, dejjem tiddikjara x'qal Alla. Persekuzzjoni ta' wieħed inwielet mill-ġdid, mhux ta' bniedem li qatt m'għandux il-Kristu f'ħajtu, li m'għandux patt malla ta' patt. U hemm 3 tipi ta' dbatija, sofferenza.
Mela, dbatija number 1 li jaddi bniedem, kull bniedem li hu mingħajr Alla fil-ħajja tiegħu. It-tieni wieħed bniedem li hu born again, mwieled mill-ġdid, imma jimxi fid-diżubbidjenza bħal Kajin. Jimxi fil-ħajja Kristjana tiegħu fid-diżubbidjenza, jiftaħ bibien għall-għadu, jintela ħafna nkwiet, ħafna dwejja, ħafna mart, li ovvjament li ġej mix-xitan, u hija tip ta' persuna ovvjament li ma toġobx lill-Alla. U dan il-persuna huwa defeated, huwa tellif, miskin dak li huwa. Imma it-tielet waħda persekuzzjoni, dbatija minħabba il-ħażen ta' ħaddieħor fuq bniedem imwieled mill-ġdid li jgħix ħajja sewwa li joġob lill-Alla bil-fidi, bil-biża' tal-Alla, bl-ubiltà, xorta jibqa' committed, faithful, leali, għal kosta kollox u xorta jolli lill-isem tal-mulej u jfaħħar lill-mulej u jgħaddi minn provi ta' fidi għal provi ta' fidi u xorta jibqa' jfaħħar il-mulej u jibqa' ma tisimgħux gerger. Amen. Ħin il-bniedem li jsofri t-tiġrib għax wara li jgħaddi mit-tiġrib jieħu il-kuruna tal-ħajja li wiegħed il-mulej lil dawk li jħobbuh. Ġagbu 1:12. B'dan intom tifirħu ħafna għalkemm issa għal ftit żmien jekk jeħtieġ tiddejqu b'ħafna tiġrib, sofferenzi, dbatija, inġustizzjament. Biex il-prova tal-fidi tagħkom billi hija aktar prezzjuża, il-fidi aktar prezzjuża mid-deb li jintemmu għalkemm hu pruvat bin-nar tinstab li ħaqqa tifħir dik il-fidi, ħaqqa tifħir dik il-fidi u ġieħ u glorja fid-dera ta' Kristu Ġesu. 1 Peter 3:14 jgħidilna imma jekk dbatu minħabba sewwa tagħkom imberkin intom, la tibżawx, la titwerrux, la tinkwetawx, la titħawdux. Amen. U għandi kwota Matteo kapitlu 5. ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet, ħenjin l-imniktin għax huma mfarġa, ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom burtom l-art, ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ għal ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn, ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu l-ħnina, ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jsejħu li Alla, ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet, ħenjin intom meta jajrukom jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija, ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Hekk kienu persegwitati l-profeti li kienu qabilkom. Mela, dawk li batu skont ir-rida tal-Alla għandhom iħallu ruhom fidejn il-ħalliq. 1 Peter 4:19. Fidejn il-ħalliq tagħhom li ta' kelmtu ma jmurx lura, ma jmurx kontra l-kelma tiegħu. Il-kelma tiegħu hija bħal dik ix-xita li tinżel mis-sema ma tarġax lura, hekk l-istess il-kelma tiegħu. Halleluja, titwettaq u sseħħ għall-glorja tiegħu. U jgħidlek ukoll jibqgħu jagħmlu tajjeb mela min ikun għaddej minn daw it-tip ta' dbatija, sofferenz minħabba il-ħażen ta' ħaddieħor minn daw persekuzzjonijiet ħajjibqa' jagħmel it-tajjeb u joġob lill-Alla. Fil-maltem, fid-dbatija ħanibqgħu nagħmlu t-tajjeb, ħanibqgħu committed, ħama niġġarfux bħal bniedem li blaħ li semma Ġesu li bena daru fuq ir-ramel, imma ħankunu bħal Abel bil-aqal li benna daru fuq blata, the unshakable rock, il-blata li ma titħarrek qatt, li ġil maltem dbatija traji sessijiet provi fuq provi u baqa sot fuq dik il-blata, halleluja. U ħankunu aware ukoll li meta nkunu għaddejjin minn dbatija u sofferenzi inġustizzjament skont ir-rida tal-Alla nafu li l-mulej ma jitlaqna qatt u ma jfallina qatt u ma jabbandunana qatt. Amen.
U l-mulej fil-ħnina tiegħu jgħidlek Iżajija 41:10 la tibżax għax jien miegħek jien. La tħarris imwerwer, la taqtax qalbek fil-mixja tiegħek. Hekk kif ipproteġejt lil Marija biex ma jħaġruwix u baqa temmen x'jettilha jien u i glorifikat lill-ismi, hekk jien nipproteġik Ilja, hekk anqas intom jekk ma tibqawx fija, jien id-dilja intom il-frijaj, min jibqa fija u jien fih dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu assolutament xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema l-barra bħal fera. Bniedem mingħajr Alla jinxef. Fera mingħajr mhix mqabda mad-dilja tinqata u tinxef. Hekk il-bniedem mingħajr Alla jinxef. Imbagħad il-frijaj bħal dawk jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. U n-nar jirrappreżenta l-infern. Mela bniedem mingħajr Alla jinxef. Jinġabru jintafaw fl-abbissi tal-infern. Kif werqa maqtuwa mid-dilja taqa tinxef u jiġbruha u jaħarquha. Nar li jirrappreżenta l-infern. Bniedem mingħajr Alla jispiċċa jinħaraq fl-infern. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Dini l-glorja ta' missieri li intkom tagħmlu ħafna frott u tkunu d-disċipli tiegħi, disċipli sodi, soldati sodi. Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabti. Kif jien ħarrist il-kmandament ta' missieri u qiegħed f'imħabtu, dan hu il-kmandament tiegħi għalikom. Ħobb il-mulej Alla tiegħkom b'qalbkom kollha, b'saħħitkom kollha, b'ruħkom kollha u ħobbu lil-arbkom bħal kif ħabbejtkom jien jgħid Ġesu. Mela ħannimitaw lill-Alla, ħankunu imitators of God. Kunu mela tixbħu lill-Alla bħala uliet maħbuba, imxu fl-imħabba bħal Kristu wkoll ħab lilna u talilu nnifsu għalina, li sallab għalina, li ħada u kiswat għalina, li xerred demmu għalina, li lest li jaħfrilna kemm narġaw naqgħu ma lest li jerġa' jaħfrilna, lest li jfejjaqna, lest li jeħlisna minn kull toqol, lest li jgħinna f'kollox u f'kull sitwazzjoni, għax għal Alla għal-mulej xejn tqil għalih, xejn possibbli għalih u xejn possibbli għal min jemmen. Halleluja! Mela s-sapportu, amen. Is-sapportu mela kull tbatija bħala soldat tajjeb fi Kristu Ġesu. Amen. Ħanibqgħu committed, ma naqtawx qalbna, nibqgħu nitqabdu t-taqbida tal-fidi, aqbad il-ħajja ta' dejjem li għalija int ukoll imsejjaħ u l-isqarrejt, isqarrija sabiħa quddiem ħafna xhud. 1 Timothy 6:12 sa 13. We have to fight the good fight of faith. Amen, halleluja. U ma nejxux ħajja defeated. Għax aħna maħniex tellifa. Is-Satana huwa tellif, mhux aħna. Aħna rebbieħa fi Kristu Ġesu. Il-mulej Alla tagħna kollox biex nibqgħu sodi, biex nkunu r-ras u mhux id-dem, biex nkunu minn fuq u mhux minn taħt. U nirfsu kull srib u kull skorpjuni u kull rifat taħt saqajna. Tana l-kelma tiegħu, tana l-Ispirtu Qaddis tiegħu fina, tana l-isem ta' Ġesu li kull isem u kull il-koppa jkollha tmila l-isem ta' Ġesu. Tana d-dem ta' Ġesu u l-maħfra ta' dnubiet u r-rinkonċiljazzjoni mal-missier u rroxxu d-dem ta' Ġesu fuqna, fuq il-familji tagħna, fuq il-belongings tagħna, għall-protezzjoni u Satana jkollu jneħħi deħ. Amen. Tana l-gift of tongues tal-perfett. Tana l-erf. Jiftħilna u jittilna toroq qudiemna. Jitfa' wkoll jiftaħ bibien li l-ebda bniedem ma jista' jagħlaq u jagħlaq bibien li l-ebda bniedem ma jista' jiftaħ. Jitfalna l-kliem f'ħalqna biex inħawdu l-orrief u l-gburin u dawk li jmeru.
u jħawwat il-ħsibijiet tagħhom u jġibhom darhom mal-ħajt u ma jkunux jafu x'għaqdu jgħidu. Dan huwa Alla tagħna, ma naqtawx qalbna. Remain committed. Hallelujah. Għan iġġieldu din it-taqbida sal-aħħar nifs. Amen. U jekk il-mulej huwa magħna, min jista' jkun kontra tagħna? We are more than conquerors. Il-vittorja hija tagħna fi Kristu Ġesu. Hallelujah. Il-ġust jgħix bil-fidi, imma jekk wieħed jerġa' lura, ruħi ma titaxxaqx bih. Qed nikkwota Lud, Hebrews 10, 8 u 19. Imma aħna maħniex minn dawk li jerġgħu lura għat-telfin, imma minn dawk li jemnu fis-salvazzjoni tar-ruħ. Amen. U lil bniedem bħal dan il-mulej jgħidlu, well done, good and faithful servant. Proset għaddej tajjeb u fidil lejali. Idħol fil-ferħ ta' sidek, għax int kont fidil bil-ftit u issa ħanafdak bil-ħafna. Imma lil għaddej ħażin ma jgħidlux hekk. Naraw tal-istorja ta' Kajin li der mill-bidu fid-diżubbidjenza għamel dak li ritu u mhux dak li rita Alla, offra sagrifiċċju skont x'ħasebu u mhux skont il-firstborn tal-merħla kif rid Alla, ma mexix bil-fidi, imma mexa bil-karnalità, mexa bl-opinjonijiet tiegħu. Kien fid-diżobbidjenza u fir-ribelljoni u id-diżobbidjenti kien iddiżonaraw ukoll il-ġenituri tiegħu. U kien għalhekk li Alla warrab dak li għamel Kajin għax is-sagrifiċċju kien tala fim-nifsejn tal-mulej bħala intina. Għalhekk warbu għax il-mulej kien ixommu jinten dak li kien qed jagħmel Kajin. U meta wieħed imwielet mill-ġdid u jkun għadu karnali, ma jfittix li joġob lil Alla, imma joġob lil nifsu, jew joġob il-bniedem. M'hemmx fidi, m'hemmx biża' Alla, m'hemmx stimolja l-kelma Alla, m'hemmx umiltà, m'hemmx qdusija, ma jkunux doers tal-kelma. Alla jxomm daw in-nies jintnu. U darba qed niftakar ukoll darba esperjenza mhux fuq da kont qed nisma' wieħed insemmu fuq it-television u qed ngħidda x'inhu jgħid jien da issa ma narax television ta' ma just għadda x'inhu f'dil-ispirtu dak il-ħin jien qed nisimgħu u għadni kemm qed ngħidda x'inhu jgħid, nisma' l-ispirtu Alla jgħid offa bajt jinten qed tinxommu. Offa bajt jinten. Issa dan m'għandux patt mal-Alla, ovvjament, u mela l-istess bniedem li huwa born again u ma jagħmilx dak li jrid Alla, hekk ixommu il-mulej. Ħafna jaħsbu li qed jagħmlu s-sewwa imma s-sewwa tagħhom ikun jinten quddiem Alla. Jitlantina fim-nifsejn il-mulej għalhekk Alla jwarrab minn dik l-intina. Iżajija 64:6. Is-sewwa tal-bniedem ikun bħal ċarruta maħmuġa tinten quddiem Alla. Kajin fid-diżubbidjenza tiegħu kif ra li Alla ipprefera l-offerta ta' Abel, imma għax Abel kien fl-ubbidjenza bniedem ġust u oġob lill-Alla, Kajin era lih. Ta' kif? Beda sejjer għaliex mulej qed tagħmel hekk. Ma rax id-dnub tiegħu li hu fid-diżubbidjenza. Era lih. Il-lisan ta' Kajin ifisser egoizmu, jaħtaf għalih, karnalità, affarijiet tad-dinja tal-ġisem u mhux tal-ispirtu u the center of attention. Tant ejra lih li spiċċa qatlu, mhux tal-li qatlu ma tal-li gideb lil Alla. Meta Alla saqsih fejn uħuk, mela jien naf, mela jien qasbiża Alla. Mela jien nassistijaw qallu. U hawnhi l-mistoqsija din hija l-prova tagħna meta l-mulej ibirek il-ħuk jew il-loħtok għax is-sagrifiċċju ta' dik il-persuna oġob lill-Alla, talaw bħala fwieħa tfuq f'nifsejn Alla għax imxiet bil-fidi, x'qal Alla, bil-biża' Alla, bl-umiltà, baqgħet committed anke fid-tbatija, baqgħet fis-sofferenza tagħha, xorta baqgħet bitbissima fuq fomma, baqgħet tfaħħar il-mulej, xorta baqgħet tgħin il-ħaddieħor, xorta baqgħet tagħmel it-tajjeb, xorta baqgħet tobdi. U taqdi b'qalb pura u safja għaddiet minn provi fuq provi ta' paċenzja u perseveranza waħda wara l-oħra. U l-mulej jgħidilha well done, proset, għaddej tajjeb u fidil. Għax inti kont fidila fidil biftit u issa idħol fil-mistrieħ tiegħi.
U issa nafdak b'ħafna u jidħol fil-mistrieħ tiegħi. Inti x'ħat tagħmel, x'ħanamlu hemmhekk? Meta l-mulej ħanejru, meta l-mulej jibbirek lil xi oħt jew ħu, ħanejru bħal kif Kajin, ħanoqtluh, noqtlu dik il-persuna kif qatel Kajin lil ħuh. Forsi ma naqtlux biskiken kif qatel Kajin lil Abel, imma naqtluhom bl-irsinna, jew naqtluhom bl-imġiba tagħna, jew nwarbu dik il-persuna, jew nħarsulhom bl-ikraħ. Jiggossipjaw fuqhom, x'ħanamlu? Int fejn kont? Meta dik il-persuna ddiet minn persekuzzjoni fis-silenzju xorta baqgħet tfaħħar il-mulej. Int fejn kont meta dik il-persuna ddiet minn tbatija fis-silenzju u lanqas ħjiel m'għandek, int fejn kont? Fej kont jint meta dik il-persuna oġbot l-Alla bil-fidi. Dik il-persuna fetħet portal minnar int ma taf fil-real spirituali fetħet portal, fetħet bib biex jiseħ dak li jen fil-sema jiseħ fuq dil-lar tal-glorja tal-mulej. Halleluja. Għamel mela. Dik il-persuna għamlet kif għamlet Marija, immitat lil-Marija, emneċ għalila Alla, ma kienieċ faċli għalija. Le, iżda, għalet ruħi, tfaħħar u tkabbar il-mulej li jagħmel il-ġubijiet miegħi. U Elizabetta kienet għalek għalt l-ambirka dik li jemnet. Inti temmenx għallek Alla, jekk inti temmen inti mbirek, jekk inti temmen inti mbirka, inti mbirek jekk inti temmen. Mux Marija bissi jambirka, imma jekk inti temmen, inti mbirek. Amen, għalek ma naqat nejru għal-persuna li l-mulej jibirek. Billi tħares lejha blikra f'qalbek u tgħid, forsi ma tgħidix minn fommok, imma f'qalbek tgħid u tinsiex, l-mulej jara kollox, anke jara x'hemm fil-qalb. Tgħid x'għamlet din il-persuna biex il-mulej berika buċċ imqarras. Kif għamel Kajin lil ħuh. U waqqa saħta fuq dik il-persuna li tgħid għal ħuk jew għal oħtok. U tibqax tpoġġi lilek innifsek bħala l-imħallef. Meta imħallef wieħed biss għandna. Amen. Ġagbu 4-2, tixtiequ ma ssibu xejn, imbagħad toqtlu u tejru bla ma tistgħu tieħdu xejn, imbagħad tiġġieldu titqabtu u m'għandkom xejn għax ma titolbux, titolbu ma titkżbux, għax titolbu ħażin, titolbu biex ikollkom xi tberbqu u tonfqu fix-xalar. Jan nies adulteri, ma tafux il-ħbiberija mad-dinja hija l-għadu talla. Min mela jrid isir ħabib tad-dinja huwa għadu talla. Għalhekk fl-Iskrittura tgħid Alla jieqaf lill-gburi u jagħti grazzja lill-umli. U Pawlu jċanfar lill-Korintin, 1 Corinthians 3:3, għalilhom għaliex għadkom tgħixu fil-ġisem, għatem lejra u l-ġlied. 2 Korintin 12:20, nibża li naqat insib ġlied ejra kollha partiti tqassis, lajja u tajjir u taħwit. U dik huwa ta' Proverb 6:16 sa 19. Hemm 6 ħwejjeġ li jobot il-mulej. Iva, 7 huma miskerħin minnu, għajnejn imkabra, il-sin giddib, idejn li jxerdu d-dem bl-ħtija, forsi mhux idejn, imma dan ixerret id-dem ta' li joqtol lil-ħuk u lil-loħtok toħroġ bħala sikkina u biex tajjar il-ħuk u tiggozipja lil-loħtok. Għajnejn imkabra sin giddib, riġlejn ħfief biex jagħmlu ħsara, xiet qarriq li jixedu bil-qerq li jgħid il-gideb u minn bejn l-aħwa jqajjem il-ġlied. Kemm għandna witchcraft din, kemm għandna noqogħdu attenti x'joħroġ minn fomna. This is witchcraft in the house of God. U l-Pawlu jwissi lil dawn li m'għandux ikun dan, għax fejn taf int minn xi din il-persuna ddiet, fejn taf. Għalhekk warbu mela, il-bot minnkom, kull ħażen u kull erq, warbu wiġġ ieħor, double face, li qoddim il-mulej, iva, faħruħek, un bat noħorġu minn hemmhekk, minn barra, u nagħmlu dak li rridu aħna, u nagħmlu dak l-opinjonijiet naħsbu, u bat ngħidu niġu hawnhekk u nħobbu l-mulej. Double face. Kollox jara, xejn mu moħbi qoddim Alla. U lejra u kull xorta ta' tqassis u ix-xen huwa hawnhekk jgħidilhom. Ix-xen huwa l-kelma talla bħal trabi ta' twelid ix-xenna għal ħalib biex bih tikbru sa ma taslu għas-salvazzjoni.
għax dawk li joqtlu lil ħutom bejra ma jirtux is-saltna ta' smewiet, imma semhom ikun fil-bellija tan-nar. Revelation 21:8. Imma għal beżżijaj dawk li jibżaw jibqgħu committed mal-mulej. Le għax qed nibża. Għal min ma baqax faithful. Għal dawk li ħajja mħasra, għal qattila, għal dawk li jgħiru, għaż-żinja, s-saħħara, l-idolatri, għal giddiba kollha semhom ikun fil-bellija tan-nar. Mela aħwa ħankunu minn dawk li bil-fidi u bil-paċenzja u bis-sabar fit-tul niksbu il-wedit tal-Alla. Għalhekk għandna nibqgħu committed, ma naqtawx qalbna, nkunu sottometti għal taħt il-mulej, taħt lit tal-mulej, sottometti taħt lit tal-pastors tagħna, leaders tagħna, nonorawhom, ma ngergrux meta qabduna xi ħaġa, nżommu qalbna pura, safja, ma niggossipjawx, ma nitkellmux ħażin fuq aħwa, imma għandna nipproteġuhom, dejjem fittex l-affarijiet tas-saltna l-ewwel. Colossians 3:1 jekk intom qomtu ma' Kristu fitxu l-ewwel l-affarijiet il-ħwejjeġ tas-sema u mhux dawk tal-art. Amen. Nżommu wkoll kelmitna mhux ma' persuna ngħidu mod u mbagħad ma' persuna ngħidu mod ieħor, nżommu l-wedit tagħna, nżommu kelmtna. Amen. Tiġrix qabel Alla, dejjem qabel tieħu deċiżjoni, ikkonsulta ma' Alla, żomm il-passi tiegħek mal-mulej, ħalli lilu il-mulej jigwidak, imexxik għax hu jaf u biss jaf x'inhu tajjeb għalik u mhux tiġri qisek żiemel tal-galopp u jgħidlek int fejn mort, ejja law jgħidlek il-mulej, ejja, jien ma qabbadtekx biex tiġri qudiemi, ejja law. U nibbiżaw, u m'għandniex għalfejn ninkwetaw jew nibbiżaw għax naqgħu fin-nassa tax-xitan u ma nkunux qegħdin noġbu lill-Alla li jiġri li ma nirċevux, ma naqlawx il-wedit li wedna il-mulej u nispiċċaw naqgħu f'lejra bħal kif waqa' Kajin u nkunu defeated. Imżda, il-mulej fil-ħnina tiegħu jibqa' dejjem iwiddeb u jagħti chances għall-indiema u hekk kif Alla ta' second chance lil Kajin u ordna li ħadd ma joqtlu lil Kajin, hekk ukoll jagħti chances għall-indiema għax il-mulej ma jrid il-ħadd fl-infern. Amen. U nixtieq nispiċċa qabel it-talb nispiċċa b'din l-iskrittura, Romans 12:1-2, nitlobkom mela ħuti għal-ħnina talla biex tagħtu lil ġisimkom bħala sagrifiċċju ħaj mqaddes lill-Alla li joġob lill-Alla għax dan hu servizz xieraq tagħkom. U la taqblux ma' din id-dinja imma tbidlu bit-tiġdid ta' moħħkom billi dejjem naqraw il-kelma, nistudjaw il-kelma u nkunu mhux just hearers imma nkunu doers, okay? U nbidlu bit-tiġdid ta' moħħna biex narfu li ma' dik ir-rida tajba li toġob u perfetta talla. Halleluja. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu, dan huwa l-messaġġ li blajnuna talla id-deposita fija bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u nixtieq nagħlaq b'din it-talba. Halleluja, nirringrazzjak mulej Ġesu, nirringrazzjak Mr. Qadis tal-kelma tiegħek, il-kelma tiegħek u l-wedi tiegħek huma iva u ammen mulej. Grazzi li tajtna kollox biex nkunu nistgħu nwaqfu kull vleġġeġ tal-għadu. Grazzi li tajtna l-Ispiritu Santu li jigwidana, tajtna mulej Qadis il-kelma tiegħek, l-isem tiegħek li għal kull isem ikollu jmil quddiemek, tajtna d-dem ta' Ġesu li hemm il-qawwa tal-maħfra, hemm il-qawwa tal-protezzjoni, grazzi tad-doni tal-gift of grazzi ta' kull qotja tajba li ġejja minn għandek, aħfrinna mulej Ġesu fejn irrebeljajna, fejn nimxejna b'moħħna fil-karnalità bħal Kajin, nindmu minn dnubietna Mr. Qaddis u nfittxu mulej Ġesu li nimpożizzjonaw ruħna li nfusna sew mal-mulej għax irridu noġbu lilek mulej kif oġob lilek qabel u kif oġbitek Marija bil-fidi, bl-umiltà, bil-biża' Alla, sottometti għalik mulej għal pastors
tagħna u nibqgħu committed, irrelevanti x'ġib il-ħajja magħha in Jesus name u nitlob mill qaddis u niddikjara li inti għamil lejn Ġesu inti qatt ma titlaqni, qatt ma tfallini u inti qatt ma tabbandunani. Niddikjara li ħadd u xejn mhux sajbedni mill-imħabba tal-mulej, l-ebda trials, l-ebda provi, l-ebda nkwiet, l-ebda niket, l-ebda maltemp, għax naf li int miegħi u jekk għandi l-mulej miegħi min jista' jkun kontra tiegħi. Halleluja! Grazzi mulej, thank you Lord. Grazzi Ġesu. Nringrazzjakom u it-tieni session all right, l-estiet issa naddu għal break u mbagħad naddu għat-tielet session. Grazzi, thank you.